Il-Prim Ministru Joseph Muscat ma jara xejn ħażin li Chief of Staff tal-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali ikollu laqgħa li għaliha jkun preżenti Charles Attard iż-Żambi, persuna li kien instab ħati ta' reat u kundannat mill-qorti fuq l-attentat ta' qtil tal-eks ambaxxatur ta' Malta l-Unjoni Ewropea Richard Kakia Caruana. Il-Prim Ministru għażel li jieħu il-pożizzjoni meta kien qed iwieġeb mistoqsijiet li jagħmlu dan l-istazzjon. Il-istaqsieħa reazzjoni tiegħu dwar din il-laqgħa li saret b'konnessjoni mal-każ ta' Daryl Luke Borch li tressaq il-qorti akkużat b'reat li ma wettax. Din il-laqgħa kienet żvelata mid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardinar is-Sibt bil-Gvern jirreaġixxi billi ma jiġħadx li saret il-laqgħa. Iżda jipprova jiġġustifika l-pożizzjoni ta' Silvio Xerri, il-Chief of Staff tal-Ministru Manuel Mallia, li jaċċetta li ssir din il-laqgħa fil-Ministeru tal-Intern stess. Mistoqsi kif iwieġeb għas-sitwazzjoni diffiċli li jinsab fiha l-Gvern wara din il-laqgħa, il-Prim Ministru iġġustifika l-aġir ta' Chief of Staff ta' Manuel Mallia. Kien fid-dover il-Ministeru li la darba kien hemm persuna li sefa vittma minn sitwazzjoni li kulħadd jaf biha spiċċa il-ħabs intortament u dan il-vittma xtaq jikkuntattja lill-Ministeru, il-Ministeru kien fid-dover li jisimgħu u l-informazzjoni li għandi jien hija li wara li saret l-iskambju ta' informazzjoni nagħta il-parir u hekk sar li il-persuna l-vittma tmur tixhed quddiem l-inkjesta immexxija mill-eks imħallef De Pasquale. Iżda kien hemm bżonn li għal din il-laqgħa jattendi Charles Attard iż-Żambi li l-vittma kellu dritt li jieħu miegħu lil min ried. Il-Prim Ministru Muscat jibqa' jażel li jitfa' responsabilità ta' din il-laqgħa fuq il-vittma u jsostni li Charles Attard magħruf bħala iż-Żambi kellu l-fiduċja tal-vittma u kien għalhekk li kien miegħu il-Ministeru fil-laqgħa ma' Silvio Xerri. Jidher li huwa persuna ta' fiduċja tal-vittma. Il-mod kif Charles Attard attenda din il-laqgħa jitlob aktar tweġibiet min-naħa tal-Gvern fosthom dwar kif oriġinat il-laqgħa u kif iċ-Chief of Staff aċċetta li għal din il-laqgħa jattendi l-istess Attard. Skont il-Prim Ministru, il-Gvern kellu dmiri li jisma' x'kellu xi jgħid iż-żagħżugħ li tressaq il-qorti u nżamm jumejn arrestat il-ħabs għal xejn. U l-Prim Ministru ma jara xejn ħażin lanqas fil-fatt li Chief of Staff Silvio Xerri iddiskuta dan il-każ mal-vittma anke jekk il-każ suppost li qed jiġi investigat minn bord tal-Pulizija li tqabbad apposta.